Fil-Parlament it-tnejn filgħaxija tresqet emenda li tipproteġi aktar lill-artisti. L-emenda fl-istadju tal-ewwel qari saret fid-dawl tal-fatt li l-mexxej tar-River of Love, Pastor Gordon Manxe, talab għal proċeduri kriminali kontra artisti fosthom fil-konfront tad-direttur ta' Teatru Malta, Xombu Ħaġar, aktar qabel fil-ħin ta' tweġibiet lill-ġurnalisti wara l-indirizza Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista brabta mal-ħidma tal-partit fil-livell Ewropew, il-Prim Ministru ħabbar li se tkun qed titressaq din l-emenda. Nagħmel li dak li ġara f'dawn l-aħħar jiem, ċertament ma nistgħux inkunu gvern aħna li jippermetti ċertu ma nsejjaħlux attakk imma ċertu mod ta' kif wieħed joħnoq il-libertà tal-espressjoni. Nemmen ħafna fil-libertà ta' espressjoni f'dan il-pajjiż u naturalment imbagħad min jgħaddi ċertu kummenti ma jistax jippretendi illi naturalment ma jkunx hemm ukoll ċertu reazzjonijiet sakemm ikun kollox fil-qafas leġislattiv tagħna u nemmen iva li hemm bżonn bidla leġislattiva, allura kulħadd għandu jitħalla jesprimi l-fema tiegħu. Il-Prim Ministru qabel spjegaw ukoll li din is-sena se titressaq riforma fl-ippjanar li kien irrefera għaliha f'diskors li kien sar fl-ewwel ta' Mejju li għadda. Għandna proċess ta' diskussjoni li jinstab għaddej, konna din nitkellmu hemmhekk dwar sitwazzjoni fejn permess ma jiġix utilizzat imsarraf qabel jgħaddi l-istadju tal-appell, dik hija riforma li kont kellim ċar dwarha fid-diskors tal-ewwel ta' Mejju, bħalissa dejjem bil-proċess fejn hemm proċess ta' diskussjonijiet, eventwalment se nkunu qegħdin irresqu l-emenda relattiva x'naturalment teħtieġ emenda għal-liġi prinċipali li tirregola l-ippjanar. Il-Prim Ministru wieġeb ukoll dwar l-għajnuna li jagħti il-Gvern biex jindirizza l-ħtiġijiet tan-nies. Li ngħidu li l-inflazzjoni minn frar tal-2022 ma refeċ rasa ma nkunux realistiċi kif kellna ngħidu hekk. Huwa fenomenu internazzjonali, pajjiżna forsi huwa impattati iżjed għaliex nimportaw ħafna minn il-materja prima li neħtieġu jekk huwiex ikel, jekk hux il-materjal li jintuża f'diversi industri, jekk hijiex l-enerġija, imma hemmhekk ukoll għalhekk ħadna deċiżjonijiet li huma ambizzjużi fosthom milli tajna sussidji fil-qasam tal-qumugħ u taċ-ċereali. Dan kollu madut flimkien wassal biex għandna fost l-inqas rati ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea, imma xorta tibqa' konsern għalija u xorta nibqgħu iffokati anke bħala gvern li ħaddan ruħ u prinċipji soċjalisti biex nibqgħu nindirizzaw din il-faxxa partikolari ta' nies. Il-Prim Ministru fakkar ukoll l-investiment fin-nies kompla bżieda oħra lil pensjonanti fiċ-Children's Allowance u bit-tisħiħ tal-in-work benefit. Semma ukoll riformi importanti fil-qasam tal-akkomodazzjoni fejn pereżempju dwar kirjiet ta' qabel l-1995 il-Gvern qed jerfa'u l-ispiża ta' 10,000 euro tal-inkwilin dan apparti sussidji b'saħħithom mill-Awtorità tad-Djar għal dawk il-kirjiet li mhumiex ta' qabel l-1995.